Huwa fost l-eqdem frott mittiekel mill-bniedem, aktar ximur lura madwar 11,000 sena. Qabel it-zokkor kien jintuża biex jagħti toma ħelwa lid-deżerti u missirijietna talmu jinixfuh biex jippreservawh. It-tin. Il-Maltin għandhom ismijiet differenti għal varjetajiet differenti tiegħu. It-tin ta' Ġunju huwa l-ewwel u l-akbar huwa magħruf bħala l-bajtar ta' San Ġwan għaliex jimmatura madwar l-istess żmien tal-festa ta' San Ġwan Battista li ntmiem ix-xahar. Aktar tard fl-aqwa tas-sajf ikun hawn il-Farkizzan, iżgħar u ħafna drabi aktar ħelu mill-bajtar ta' San Ġwan. U ma dawn hemm tipi oħra kif spjega Josef Refolo illi d-delizzju tiegħu huwa li fost prodotti oħra ikabbar it-tin. Għalli sena wara li titħawel, jekk tkun komda, is-siġra tat-tin tibda tipproduċi l-frott. Mat-tina mmut tkun tħobb l-omdeta. L-omdeta fimt ix-xahar u hemm l-aħjar għalija, għax fimt imbagħad l-or ħaġa t-tina u meta tagħmilha ġa tafal. ħaġa mek ma timxiex hemm taqsam l-art u hekk. Bixin li l-bdiewa lokali u jdewwa l-ħluwa ta' din il-frotta lin-nies, ir-raħal tax-xara Fawdex f'dan iż-żmien jorganizza l-Festival tat-tin. Fih in-nies li attendu ma jsibux biss il-frotta iżda ikkelu ħlewwiet magħmulin minna. Il-Kunsill tax-xara qassam b'xejn ma' kulħadd, kif spjega s-Sindku Viktor Kurmi. X-xara jemdawwa bil-widien u fil-widien hemm ħammija tant fertili li fija jiġu kultivati diversi żġar ta' din il-frotta mill-bdiewa xarin. U biex bekk imbagħad aħna meta jasal dan iż-żmien il-bdiewa jipprovdulna t-tin u l-bajtar ta' San Ġwan għax bħalissa jkun bajtar ta' San Ġwan u aħna nżewquh mal-ikel. Għal-festival attendew ix-xarin iżda mhux biss. Min Malta ġejna. Post isu differenti minn Malta, u daqta naqra il-ħin u kollox. Waħda hija il-bidu tat-tin. U li d-duq waħda sabiħ, kun doqt waħda mill-bidu. Niġu ta' kull sena, Iva, biex nerġgħu ngħixu tradizzjonijiet Maltin, nġib l-tfal tiegħi vera jgħidu gost, u ovvjament niġu biex induqu l-ikel magħmul ukoll mit-tin. Qatt ma ġejna, nsoltajna għadna għawdex, għadna rajna l-leaflet li għaw lejla hekk u għadna ħan jużaw. Dejjem tisib xi ħaġa ta' Maltija, jew xi ħaġa xi recipe ta' xi ħaġa tal-figs. I mean, the Fig Festival is great. It's great to watch all the traditional stuff going on, the dancing and the different foods. But yeah, it's good. L-avveniment sar f'atmosfera ta' kantu daq minn artisti lokali, kif ukoll sfin folkloristiku xari, flimkien ma' reenactment tal-assedju l-kbir, organizzat mix-Xara Historical Reenactment. Kien hemm ukoll attivitajiet ta' tfal flimkien ma' lob tradizzjonali, organizzat mix-Xara Scout Group. Din kienet it-12 edizzjoni tal-festival.